X'taħseb minn nies li telqu mill-partit? Bħal Desmond Zammit Marmara, Ngħidlek, Mark Camilleri, jiena li dik il-linja li kont qed nistaqsik dwar l-ewwel speċjalihom waslet. ma dik mhux kulħadd jiddeċidi hu meta tkun waslet il-linja. U x'taħseb fuq id-deċiżjoni tagħhom? Ma jifhimni, bħal Desmond Zammit Marmara, nemmen li forsi għasirit inkun unfair miegħu. Imma Desmond Marmara jekk tara l-kitbiet tiegħu qisu spiċċa kattoliku fundamentalista. Naħseb huma ħafna mill-hardcore laburisti. Iġveri u li jitkellem jekk illum kiteba, insomma, ma rridx ngħid illum, għax ma nafx meta toħorġu, ma rridx nikxek ma Da meta joħroġ bro, x'data? Fil-bidu ta' April, fil-bidu ta' Marzu. Joħroġ fuq Patreon u f'nofs Marzu joħroġ għal Insomma, mela ħanamlu tajba. Milux Desmond Zammit Marmara kiteb artiklu fejn qed jgħid li l-Malta Today għandha kampanja kontra kattoliċi per Anti-kattoliċi. Ma dik ma nistax naqbel mal-linja. Issa Mark Camilleri li huwa ħabib tiegħi. Insa, mhux insa, tista' toħdu wkoll in konsiderazzjoni. Imma il-kritika tiegħu ma kienx il-Partit Laburista tisir antikattoliku. Ħafna mill-kitbiet tiegħu kienu li l-Labor issa jitmexxa minn nies stupidi u vakwi. Ma sa 2017 per eżempju, anke dik, Desmond Zammit Marmara. Il-kritika ma kienx li il-Labor telef ir-reliġjożità, imma li nies b'intellett kbir palu m'għadhomx ħossom posthom hemm għax hekk rid jgħid li l-Labor kulħadd ċowċ imma kien intelligenti u issa tela intelligenti aktar. Mhux hekk elitiżmu ieħor dak ta'. Ġieli inti qed tgħid li Desmond Zammit Marmara elitist? Min kif qed jikteb issa bla dubju, Desmond Zammit Marmara li nirrispetta. Imma għandu din l-idea li issa isu Madonna reverted back to the 60s li l-Labor u għaladu ta' knisja. Però tkellimt ħafna ma' nies. U min itih l-spazju li Desmond Zammit Marmara ħin kollu. U jagħmlu sew ta' xi nemmen li persuna bħal Desmond ħaqqu l-spazju. Imma mhux tal-knisja ħin kollu fuq ta' knisja. Insomma, Work Times of Malta. Jiena studentu fuq dal-podcast ma reċ jaf. Issa dik ma nafx da, imma quo vadis Labor Party. It's a genuine question, ma me xej billi saqsija. Eżatt, il-kritika tiegħu dejjem dik kienet biex il-Labor Party now represents first and foremost interests of big business. Ma kitbux dak fit-2016. Għalfej tagħmel differenza. Ma nafx. Ma nafx. Tinferixxi xaqjien il-Madonna naf. Għalfej ma kitbux fit-2016. I ask the questions over here! Ma nsaqsi, għalfej ma kitbux. Ma nafux il-Desmond. Għatlu jiġi għaw, ma rridx jaf. Inti tafu, jien ma nafux. Ma nafux. Nafux konġu. Ma tafu bizzed biex tajru. Ma jkun hemm nies li tikteb il-kitba li tikteb li Malta Today jisa xi kruċjata kontra kattoliċi, mela kattoliċi għandhom xi aktar minn ħadd ieħor, xi affarijiet daw. Fuq diet taqbad li ma put li naħaraq. Imma veru naħara. Imma ukoll għandek nies li ġej mill-kamp laburista li jikkritikaw b'dal mod u jagħmlu sew. Il-Labor qarib ħafna tal-big businesses. Però kienet evidenti fit-2014, fit-2015, fit-2016 xed jiġri. Ma tkellmux, għalfejn ma tkellmux dak iż-żmien. Għalfejn ma tkellmux, isek tittajli xi ħaġa. Ma nafx, ma qulilhom u sinċerament ngħidlek ma nafx. Istamilna striptease hekk imbagħad kif tasal għall-blan. Imma isma' hemm loġ jien x'nemmen jien. Għax ma rridux jitkellmux dak iż-żmien. Kienu all right ma' Muscat pereżempju. Ma kinux. Ġifieri tajt li Desmond Zammit Marmara ma tkellim fi żmien Muscat. Taħseb. Le, jien qed ngħid. U qed nagħmel mistoqsija hekk irid iġiba għalfejn jekk inti l-gripe tiegħek inti tgħid li l-major gripe ta' Desmond Zammit Marmara mhux għax ħobb il-Knisja, inti qed tgħid għax fuq il-Labor sar parti mill-big business, bla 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 bla. Ma Joseph Muscat has no place in Labor qed jgħid Zammit Marmara wkoll. Fi-2021 qal. Imma ismari, ġifieri inti qed tgħid li evidenti li Labor għandu unhealthy relations mal-big business issa. Forsi wara biżejjed żmien xebbaw, fis-sens li taf kif inti kollok tfajla li dejjem dboss fis-sodda. Illum għada, xahar, sena. Issa jkunu raġuni. Ma jien ngħid, jien personali. Jekk inti għandek leader ġdid, għandi ċans li leader ġdid. Mhux tagħmel 6 snin tilaq. Umbat meta Joseph Muscat splodiet l-istikka dynamite, tikteb ġi artikli fuq u. Ettajt li Zammit Marmara kien jilaq il-Muscat? Le, ma kienx jek. Inta dak kif tamel 6 snin. Rispondi kif irrid mhux kif trid. Le, jiena Zammit Marmara. Desmond Zammit Marmara.
Desmond Zammit Marmara, mid-13 sa 20, kemm il-darba kritika il-Muscat? Meta kien hemm l-aktar żmien. Fact checker. 13 sa 20, ejja, maħu kemm. Ħaj għażek da, Wara l-istupraħu l-fact checker. Ma l-irnajdleku, mux kull min jikritika għandu intenzjoni ġenwina, u mux il-najt għal-Desmond Zammit Marmara. Ma l-differenza xini? Jiena nsiba stramba li meta kien hemm ċarissimu li l-Labor kienet jagħmel irbid viċin ħafna mal-big business, ma ħadd manduna da allura. Ktibt. Issa jekk toqgħod issaqsini kien hemm aktar li jiġġieldu mal-Labor. Ħadd toqgħod issaqsini għala jien naf xi kollhom min jaf xi kun hemm. Mark Camilleri. Ir-realtà qiegħda li ħareġ splodut totali mela Mark Camilleri kien raġel biżejjed u kellu l-bajt biżejjed biex meta kien hemm l-iskandlu ta' Muscat kienu uġiex laboristi oħra li tkellmu pubblikament. Min kienu tnejn l-oħra? Inti? U Mark Camilleri. Mark Camilleri. U Matthew Borch. Fim? Ma dak ma nafx laborist, ma nafux. Dak huwa tal-Alleanza tal-Fqar. Fim? Iġvir daw tkellmu. Iġvir Mark Camilleri hemmhekk. Kelmu b'mod espliċtu, tkellimtu b'mod espliċtu ħafna u għamilajtkom. Ma Mark Camilleri sploda, meta ma baqax ta' ċermen ta' ktib. Dik ir-realtà. Issa naħseb li dik id-deċiżjoni ma jġiddillu xi kontratt, sploditu. Però leva ma naqbilx. Ġifieri da qabel ma. Ma jien nagħlek taqbilx, jien ngħidlek. Le ma naqbilx fuq il-fatti, ġifieri, ma naqbilx li kronoloġikament ma tagħmilx. Mela. Fis-sens li da xebbaħħom. Mela. Mark Camilleri kien jikkritika dejjem. Fir Mark Camilleri kien kritiku regolari. Sploda totali bi gwerra mal-Labor wara li ma żamx dik il-pożizzjoni. Tantu hekk li ftit qabel ma tneħħa minn dik il-pożizzjoni li teknikament jien li ħdem bħala Union mhux tneħħa skadilu kontrattu ma ġeddewlux mingħajr ma nidħol naqbilx ma ħadd deċiżjoni jew le. Ftit qabel kien kiteb xi ħaġa, kellmuh għax kien dawek u għalina lissa mhux ħanibqa' nikkommenta. Għax l-ewwel jiena rid naqla x'niekol bażikament. Ġifieri kien nispal Mark Camilleri huma vociferis meta ra li kien ħajweġġa ma tkellimx. Għax għadduh. Mux għaddew, inti għandek ċertu pożizzjonijiet, ma stax titkellem. Mux hekk. X'kien qal? Għalfej kien qalu ħajħdu l-xogħol. Kien da għandikom, kien da. Ma sif li da. Kiteb xi dajja u xi ħaġa. Imma tinċemplulu. Imma ismali, l-istess, Mark Camilleri inħatar person of trust minn Muscat. Is-sonduna u beda jikteb li Muscat hemm affarijiet li ma jaqbilx magħhom. Jien kieku Mark Camilleri kien person of trust, konni riżenja. Ħatarni bniedem li jien totalment qed nara issa bħala maħmuġ. Unżomm il-pożizzjoni tiegħi li ħatarni position of trust. Mhux qed ngħid li ma kellux xi kwalifiki biex ikun dik il-pożizzjoni, għax kellu. Milli nista' nifhem, ma nafx, milli nista' nifhem Mark pjuttost irrevoluzzjona il-Kunsil Nazzjonali tal-Ktieb u anka l-fira tal-Ktieb mill-kittieba li nisma' jitkellmu jgħidulek li. 100%. Għamel xogħol. Għamel biċċa xogħol imprezzabbli. U anka kif kien jinnegozja, ġifieri kontatta, insomma, meta kont il-Lavin Malta biex jixtri għandna reklam. Ejja kontatta, imma bl-istess argument li kieku jien naħtrek bħala person of trust għax għandi fiduċja fik, direct order li inti tkun id-driver tiegħi. Għarak, Imma insomma. Mbagħad inti nduna li jiena qed nuża x'ismu apposta esaġerati. U tinduna li jien mafja don. Tibqa' driver tiegħi. Il-weed tajba jew. Fuq dik li nikkritika il-Mark Camilleri, mill-bqija dispjaċir li Mark Camilleri m'għadux jimbotta minn ġewwa, imma forsi ħass li ma setax. Imma kulħadd jiddeċidiju meta jasal il-punt għaliehu. Mela tlaqna.